L-azzjoni tal-Gvern Laburista sabiex tissaħħaħ l-industrija tal-kostruzzjoni kienet sissa waħda dgħajfa bla viżjoni u inkompetenti għall-aħħar huwa proprju għalhekk li din l-industrija għadha fi kriżi. Dan intqal fittra indirizzata lill-Prim Ministru Robert Abela miktuba mill-Kamra tal-Periti sena wara li l-Gvern kien preżenta lill-istess Kamra wedit sabiex suppost ittejjeb din l-industrija. Wedit illi r-rappreżentanti tal-periti qed jiddiskrivu bħala firħa dan għaliex sena wara l-ebda waħda minnhom ma twettqet. Il-Kamra tal-Periti sostniet li l-ebda industrija f'pajjiżna ma hija injorata u mifnija b'nuqqas ta' regolamentazzjoni daqs dik tal-kostruzzjoni b'konsegwenzi traġiċi li sarfu f'periklu kbir għal ħaddiema, ir-residenti li joqgħod biswit siti ta' kostruzzjoni kif ukoll dawk il-persuni li jixtru. Ġi spjegati li l-esploitazzjoni tal-barranin f'dan is-settur, in-nuqqas ta' spezzjonijiet u s-sens ġenerali ta' apatija mill-awtoritajiet tħammar wiċċ lir-rappreżentanti tal-periti meta jitħattu mal-kollegi Ewropej. Huma appellaw lil Robert Abela sabiex jagħti kasom u ma jibqax jinjorhom anke fid-dawl li ilhom jitkarbulu sabiex jiltaqgħu miegħu għal dan l-aħħar xahar u nofs bil-għan illi jippreżentawlu sett ta' proposti illi ħarġu bihom wara diversi laqgħat mar-rappreżentanti tal-industrija lokali. Il-Kamra tal-Periti insistiet li ġala darba l-mexxej Laburista jibqa' jinjora talba laqgħa urġenti ser tasal għal konklużjoni li hemm dubji qawwija kemm dan il-Gvern għandu għal qalbu l-benesseri ta' ċittadini Maltin u Awċin.